.com Leħen Diġitali huwa programm ġdid tal-Awtorità Maltija dwar il-komunikazzjoni li se jkompli jibni fuq il-proġett pilota e-Aging. Rodrik Marmara spjega kif il-ħsieb wara l-programm huwa attribwit għar-rispons li taw il-persuni li attendew għall-proġett pilota. Mill-feedback li kellna, n-nies urew interess li jitalmu fiktar dettal l-użu ta' dawn l-għodot. Allura nidejna dan il-proġett dis-sena fej ħaneħtlu fiktar dettal, is-sezzjonijiet ħajkunu itwal. U ħanrom ukoll kif jikrew l-accounts tagħhom ikun iktar hands-on il-programm. Il-programm huwa miftuħ għall-anzjani u persuni b'diżabilità. Permezz ta' 4 lezzjonijiet ta' satejn kull waħda, il-parteċipanti se jesperjenzaw id-dinja tal-internet fejn se jkollhom ċans iżuru siti elettroniċi, ifittxu informazzjoni, jaraw filmati fuq YouTube u joħolqu kontijiet tal-email, Facebook u Skype. Iktar minn 500 persuna diġà applikaw għal dan it-taħriġ li se jsir fiktar minn 36 residenza u ċentri ta' matul il-jum madwar Malta u Għawdex. Is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità u Anzjanità Attiva Ġustin Karwana spjegat kif dan il-programm se jkompli jiġġieled kontra l-faqar, l-esklużjoni soċjali u d-diviżjoni diġitali. Is-Segretarju Parlamentari għal Kompetittività u Tkabbir Ekonomiku Jose Herrera qal li l-internet joffri ħajja ta' kwalità aħjar lil nies vulnerabbli. Għaldaqstant hemm bżonn li jkunu motivati iżjed nies biex anke huma jkunu fid-dinja diġitali.